Nisimgħu il-frażi il-Misteru tal-Għid jew xi kultant il-Misteru Paskwali. X'inhu il-Misteru tal-Għid? Il-Misteru tal-Għid huwa il-misteru ċentrali, jiġifieri il-verità ċentrali u fondamentali tal-fidi nisranija. Jiġifieri li Ġesu li ben ta' Alla li sar bniedem bħalna wara li għallem, għamel il-mirakli, mexa man-nies, sema lin-nies, anki sfida lin-nies biex jgħixu ħajja tajba u jikkonvertu, wasal il-moment li ibati, imut fuq is-salib u jqum fit-telet jum minn bejn l-imwiet. Dan huwa l-Misteru tal-Għid. U kif jgħid San Pawl, il-fidi kollha tagħna hija bbażata fuq il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Kif jgħid San Pawl, firħa kienet tkun il-fidi tagħna kieku m'hemmx il-qawmien minn bejn l-imwiet ta' Ġesu. U għaliex aħna mhux biss niċċelebraw il-Misteru tal-Għid f'kull quddiesa, fis-sagramenti, matul is-sena liturġika, imma aħna nemmnu, mela mhux biss niċċelebraw imma nemmnu fil-Misteru tal-Għid u il-fidi nisranija kollha hija bbażata fuq dan il-misteru kbir tal-Għid. Meta nitkellmu dwar il-Knisja, meta nitkellmu dwar is-sagramenti, meta nitkellmu dwar l-imħabba tal-proxmu, il-maħfra tal-edewwa, kull ma aħna nagħmlu, kull servizz li l-Knisja tagħti meta tkun qrib il-marit u l-batut, it-tagħlim kollu li l-Knisja tgħallem matul is-sena, is-sagramenti kollha kif diġà għedtilkom, kollox huwa mibni fuq il-Misteru tal-Għid. U għalhekk nistgħu nifhmu għaliex din hija frażi u kelma importanti u li hija fil-pedament tal-fidi nisranija.